Fil-vot dwar l-Unjoni Ċivili l-Oppożizzjoni Nazzjonalista mistennija tastieni. Dan għax tinsab maqsuma f'żewġ fazzjonijiet li qed jiġbdu lejn naħat differenti. Dwar dan ir-rapport tal-ġurnal Kulħadd, fil-waqt li Madi Malta Independent il-kandidat Stefano Mallija iddikjara li kieku hu jastieni. Imkejjen fil-Partit Nazzjonalista jsostnu li din il-pożizzjoni tirrifletti dik tal-kap Simon Busuttil li Stefano Mallija huwa qrib tiegħu ħafna. Jidher li l-Viċi Kap għall-affarijiet tal-Partit Beppe Fenakadami irrid li l-Grupp Parlamentari Nazzjonalista jivvota kontra. Fuq l-istess linja tkellem Tonio Fenek ġimgħat ilu meta qal li kien għalih jivvota kontra l-liġi kif inhi llum. Fil-waqt li fuq in-naħa l-oħra hemm il-Viċi Kap għall-affarijiet tal-Parlament Mario De Marco li jrid li l-Oppożizzjoni Nazzjonalista tivvota favur il-liġi tal-Unjoni Ċivili. Dawk li jridu l-partit jivvota favur qegħdin jgħidu li fl-aħħar elezzjoni ġenerali taħt it-tmexxija ta' Lawrence Gonzi il-liġi tas Civil Partnerships kienet imwiegħda fil-manifest elettorali. L-istess manifest elettorali li kien kiteb Simon Busuttil. Quddiem il-pożizzjonijiet differenti jidher li Simon Busuttil se jażel triq tan-nofs, triq maħsuba biex tikkuntenta iż-żewġ klikek ewlenin fih dan il-Partit Nazzjonalista.